Skont Sister Antoinette Farrugia, is-sigriet li għexet tal-100 sena il-quddies li sa mindu kellha 5 snin ippruvat li qatt ma titlef waħda sal-ġurnata tal-lum. Iltqajt magħha fir-residenza ta' San Giuseppe tal-apparizzjoni fir-Rabat fejn imdawra minħuta s-sorijiet f'jum il-ġimgħa l-kbira qed tiċċelebra s-seklu mit-twelid tagħha. Li tgħix 100 sena, x'kien is-sigriet tiegħek? Ma naf li kont imur qudies kuljum qatt ma tlaqt qudiesa. Anke lejt il-kbir għandu sinifikat importanti għal Sister Antoinette li fl-1919 twildet propju f'jum lejt fil-Belt Valletta. Minn mindu kelli 5 snin kont inqum fil-ħodu, aħna konna nqodu fejn tal-Karmnu bib ma bib, kont immur qudies u minn dikinhar bqgħet immur kuljum. Daħlet mas-sorijiet ta' San Giuseppe tal-apparizzjoni bħala apostolanta fil-11 ta' Settembru tal-1942, għamlet il-novizzjat tagħha hawn Malta u fit-3 ta' Ottubru tal-1944 għamlet l-ewwel voti biex 6 snin wara għamlet ukoll il-voti perpetwi. Xina kont immur l-iskola tas-sorijiet u minn hemm attirawni. L-għażla tiegħek però kienet faċli kif ħadwa pereżempju tal-familja dak iż-żmien. Il-papa beda jibki beta tlaqt imma ħagos ħafna li s-soru. Sister Antoinette ħadmet ħafna hawn Malta bħala għalliema fl-iskejjel tal-kongregazzjoni kemm f'Raħal Ġdid kif ukoll ir-Rabat. Minkejja li għadda tant żmien, Sister Antoinette għadha timmissja iż-żmien li kienet tgħallem. Nismissjom issa li m'għadhomx magħna għax kienu jrdu għalna wkoll. The boys are very nice. Konna li ħafna jirrexxaw. Wara kienet ukoll Fatima House f'Taslima u mill-1970 kienet dejjem ir-Rabat fejn għal żmien twil ħadmet bħala sagristana u anke tgħin fil-komunità rabtija. Sallum il-ġurnata uħud mill-eks studenti tagħha għadhom iżuruha waqt li oħrajn jażlu d-dar tal-irtiri tal-istess kongregazzjoni fir-Rabat biex iqattaw xi jiem ta' mistrieħ. Kif tispjega Sister Mary Fenek, kull meta tara lill-eks studenti tagħha għal Antoinette tkun okkażjoni speċjali. Meta tisma' soru ta' 100 sena tajlek timmissjom sal-ġurnata tal-lum hija kbira. Meta dawk l-istudenti li jgħalmet jiġu ġranet li jiġu uħud minnhom, speċifikament jistaqsu għalija biex jarawha u kieku taf tara d-dawl ħireġ minn wiċċa daqskemm tifraħ illi kienet spiċċ tal-limhom meta kienu żgħar. Iżda x'inhu l-messaġġ ta' Sister Antoinette fil-jum tal-Uqsnina? Li jħobbu l-Alla u ma jitilqux il-qudies. Għax dik li żammitnina dejjem bqajt immur il-qudies kuljum. Għara ħajti kollha ma tajtx darba. Ngrazzja babi ma kontx marida. Matthew Mamo għal Net News.